Tard billej il-numru ta' zoni fawdex reġaw spiċaw bla daw rapport il-waslu għandan l-istazzjoni indikaw li partijiet minn dur spiċaw fidlam anke fil qala kienem zoni fejn inqata d li dinija t-leġima li fija kienem tuħ fil-profista tal-enerġija fawdex, tant il-li fjim partikolari kienem tuħ kwasi totali madwar għawdex kollu. Intant kmini waru sinar zoni sħax tal-gżira u spiċċaw spiċaw mil-ġdid bla dawl. dan war li fl-axħar t fdin l-akwata kienem konsistenti fil-profista tal-enerġija tuħ ta' dawli li għet jaffet u diversi familji, negozi, anzjani u stabilimenti tal-ikel. Aktar tard, nies li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw konfermawna li Substation kienet ħaddet in-nar għal ħadd ma jaf ġarezat. Din substation hija parti minn blokka ta' appartamenti fitri Patrick Stewart fil-gżira stess. Fil-post waslu pulizija membri ta' CPD kif ukoll ambulanza. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dawn in kem residenti li jgħixu fiż-żona kellhom jiġu kollha evakwati. It-timijiet tekniċi tal-Enimalta kienu fil-post biex jassistu lill-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni u bdew il-preparamenti neċessarji għat-tiswijiet meħtieġa. il qtugħ tad dawl affettwa koll xi toroq f'taslima.